Għanellek sowwettejta, għara, inħallu ftit tal-ħin. Abba ċampellint, Lori. Nċempillu jien. Le, ma nċempillu xejn. Ma jmux jaħseb xi ħaġa ħażina. Insomma, dak ħaġa waħda biss jinqala. Mela jinqala xi ħaġa. Insomma ta' iż-żejjed kollu żejjed u mbagħad. Jiddependi jux. U jien ma nafx fejn jagħmlu. Għalli ma rridx ikompli jistudja u laqas irid imur pulizija. Għalli rrid iġġib il-liċenza tas-sewqan biex imur xufier. Xufir tal-linja? Millu mal-qoddim bil-mixin, kullum kien? Għaj, Mati. Ma naħsibx li ċali jkun hawn wara 11 ta' bil-lejl. Il-bieraħ telaq kmieni ta' għax kellu xi appuntament. Mux bombawx. U għaxin taħseb ġew. Mur isma' minni. U moħħok jen. Ħalletkom ma nafx qed nagħmel, ħalletkom. Ma nafx, missiru għat imut naħseb ta' Għet imut bissiru. U jien naf.